Nispera li l-proġett tal-imsida ma jippruvax jintuża bħala ballun politiku. Għal dan il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steven Lul waqt il-programm bil-fatti fuq One. Hawnhekk il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta kien qed jitkellem kif Kunsill Nazzjonalista fl-imsida biddel ta' taħt fuq dak li kienu qablu dwaru diġà fil-leġislatura li għaddiet. Il-Kunsill Nazzjonalista ħareġ ittra fejn ingħad li hu kontra dan il-proġett waqt li ftit tax-xhur ilu fl-laqgħa fl-aħħar tal-leġislatura li għaddiet il-Kunsilliera Nazzjonalista kienu qablu dwar il-proġett kif propost. Il-proġett fih innifsu huwa proġett sabiħ ħafna u jiena naħseb nispera li dal-proġett ma jkunx ma jimpruvax intuża bħala ballun politiku għaliex naħseb li proġett li eventwalment se jkun ta' soljef ukoll għall-imsida u anke għal kull min jgħaddi mill-inħam. Lul spjega wkoll li dan il-proġett se jindirizza l-problemi li tiffaċċja din iż-żona. Semma kif dan il-proġett se jaħseb xogħlijiet ta' tisbieħ u żoni ġodda ta' rikreazzjoni. Huwa spjega li l-proġett se jitqassam fażijiet differenti sabiex jitnaqqas l-impatt ta' dan ix-xogħol fit-traffiku. Qegħdin naqsmu l-proġett fażijiet apposta sabiex kemm jista' jkun innaqsu l-inkonvenjent kemm nistgħu. U aktar minn hekk importanti ħafna jien nemmen immens fiha li nikkomunikaw man-nies. Jiġifieri kull darba li se jkun hemm modifiċi jew tibdil fir-rotot ta' traffiku ser inkunu qegħdin nikkomunikaw man-nies.